Il-Prim Ministru Robert Abela jinsab f'Dubai mal-mexxejja dinjija għall-laqgħa tal-COP28 laqgħa tal-ġnus Magħquda dwar it-tibdil fil-klima. Fil-marġini ta' din il-laqgħa għolja, il-Prim Ministru indirizza avveniment organizzat minn pajjiżna li foka fuq reżiljenza ta' gżejjer żgħar għat-tibdil fil-klima. F'dan l-avveniment il-Prim Ministru ħabbar li l-Gvern Malti se jkun qed jiffinanzja proġett ieħor din id-darba ta' riċerka li se jkun qiegħed isaħħaħ il-Climate Vulnerability and Resilience Index għodda li tajn gżejjer żgħar jidentifikaw il-vulnerabilitajiet tagħhom għall-effetti ta' tibdil fil-klima biex ikunu jistgħu jilqgħu għalihom. Il-Prim Ministru tenna li jekk ma naġġornawx il-mod li bih noperaw mhux biss niffaċċjaw spejjeż ekonomiċi kbar imma narqu l-kwalità tal-ħajja tal-familji tagħna. Qegħdin naraw l-importanza ta' dan l-indiċi għax imbagħad skont il-qawwa skont kemm inti espost tista' tagħmel miżuri biex tilqal dak il-fenomenu u qegħdin naraw realtà oħra hija li minkejja daw l-istati żgħar huma l-inqas li jħammġu, l-inqas li jikkontribwixxu għaż-żieda fit-temperatura u għall-effetti klimatiċi negattivi. Sfortunatament, meta tiġi għall-effetti tat-tibdil fil-klima huma l-iktar li jintlaqtu mela għandek din l-ironija fil-waqt li aħna l-inqas li nikkontribwixxu għat-tħammiġ tal-ambjent l-iktar li niġu impattati meta jiġu l-devastazzjonijiet minħabba iż-żieda fil-livell tal-baħar, minħabba l-mod kif mod naturali u ġeografiku aħna esposti aktar, u għalhekk din l-inizjattiva li nsellem ħafna l-Università ta' Malta u l-Istitut partikolari illi mexxija l-qudiem tara kemm l-Università tista' tkun kontributu katalista ta' dawn l-inizjattivi sbieħ li mbagħad jinħatfu wkoll minn gżejjer oħrajn minn stati oħrajn żgħar li għadhom qegħdin jiżviluppaw biex flimkien nagħmlu dal-isforz globali u nirreżistu dan il-fenomenu tat-tibdil fil-klima. Dr. Abela sostna li għalhekk bħala pajjiż qegħdin nimbuttaw ukoll l-aġenda li biha stati żgħar madwar id-dinja bħal Malta jindirizzaw sfidi marbuta mat-tibdil fil-klima fosthom l-inizjattiva Island for Islands li l-Prim Ministru kien ħabbar fil-COP26, inizjattiva li waslet biex l-Aġenzija għall-Enerġija u l-Ilma ta' pajjiżna tassisti l gżejjer oħra iżidu l-kapaċità tagħhom fl-immaniġġjar aħjar ta' riżorsi skarsi tal-ilma u għalhekk tgħin gżejjer żgħar li għadhom qed jiżviluppaw biex jerbu l-isfidi uniċi li jiffaċċjaw relatati mat-tibdil fil-klima. Sanittant il-Prim Ministru Robert Abela kien preżenti għal ftuħ ta' dan is-summit globali u mistenni indirizza illa sibt fejn mistenni jagħti viżibilità lil temi marbuta mat-tibdil fil-klima li joqtu stati żgħar bħal Malta.